Merħba tfal, lesti għall-avventura tal-lum ma' Zizi u sħaba. Ejja nsejħulhom. Aw Zizi, kif inti? Ara baba? Kif int Nunu? Fejnu Tetu? Ara fejnu? U Kika hawn ukoll. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna. Apollo 11. Kien jismu l-ewwel vjaġġ spazjali li ħall-ewwel astronauti li nexxielhom jinżlu fuq il-qamar. Id-dinja tagħna għandha qamar wieħed li dejjem idur dawra durella magħha, dejjem idur. Daqqa naraw sieħ u daqqa naraw felli. In-numru 27. 27 ġurnata daqshekk idum il-qamar biex idur dawra sħiħa madwar id-dinja. U għalkemm aħna għandna qamar wieħed biss, tgħix fejn tgħix madwar id-dinja, dejjem tista' tarah. Il-qamar ħafna drabi narawh matul il-lejl għax ikun idlam. U kontu tafu li l-qamar iġib id-dawl tiegħu mix-xemx? Il-qamar jirrifletti d-dawl tax-xemx għal fuq id-dinja. U b'hekk, anke jekk ikun dlam ċappa, ikonna id-dawl tal-qamar jiddi. Illum, Zizi se ddawwarna dawra mas-sistema solari tagħna. Lesta Zizi? Din hija s-sistema solari tagħna. Kollha kemm hi. Fiha xemx u 8 pjaneti. Qed tarawhom kollha għandhom forma tonda. Tonnhom blalen hux. Ejja nidħlu fil-viċin. Fuq quddiem nett insibu x-xemx. Ballun tan-nar jarmi ħafna sħana. Il-pjaneti kollha jduru madwarha. Din l-ewwel pjaneta jisimha Merkurju. It-tieni waħda jisimha Venere. It-tielet pjaneta żgur li għaraftuha. L-Art, id-dinja tagħna. Warajha insibu lil Marte. Ejja nerġgħu narawhom l-ewwel 4 pjaneti. Qed tindunaw li d-dinja tagħna hija l-ikbar waħda minnhom. Ħanerġgħu nsemmuhom Merkurju, Venere, id-Dinja u Marte. Ħanimxu għall-pjaneta li jmiss tridux. Il-laħwa kemm kbira din jisimha Ġove u hija l-akbar pjaneta li għandna fis-sistema solari tagħna. Ma' ġenba insibu lil Saturnu. Mbagħad ikun imiss lill-Uranu u l-aħħar waħda jisimha Nettunu. Ejja nerġgħu nsemmuhom flimkien. Merkurju, Venere, id-Dinja, Marte, Ġove, Saturnu, Uranu u Nettunu, it-8 pjaneti tas-sistema solari tagħna. Araw taqtaw x'din. Liema hi l-akbar stilla fis-sistema solari tagħna? Ix-xemx! Ix-xemx hija propju stilla kbira u qiegħda propju fin-nofs tas-sistema solari tagħna. Araw, il-pjaneti Merkurju, Venere, Dinja, Marte, Ġove, Saturnu, Uranu u Nettunu. Dawn kollha iduru max-xemx. Biex id-dinja iddur dawra sħiħa max-xemx tieħu sena sħiħa. U tiftakru fl-imma pożizzjoni hi d-dinja tagħna? Id-dinja hi it-tielet pjaneta fis-sistema solari tagħna. B'hekk qiegħda f'pożizzjoni tajba għax la qiegħda viċin ħafna u laqas il-bogħod ħafna mix-xemx. U b'hekk aħna l-bnedmin u l-kreaturi kollha li jgħixu magħna fuq id-dinja bħala annimali għandna biżejjed sħana biex inkunu nistgħu ngħixu. Imma allura ix-xemx x'inhi eżatt? Ix-xemx tista' tgħid li hi ballun kbir ħafna li l-parti kbira minnu huwa gass. Gass jaħraq ħafna.
U kontu tafu li x-xemx hija tant kbira li ġo fiha jistgħu joqogħdu aktar minn miljun pjaneta daqs id-dinja tagħna. Il-laħwa. Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġgħu narawk, nispera tkun ferħan. Għax samaħna nerġgħu narawk, nixtiequlek tkun daħkan. Darb'oħra ngħidu merħba, mallum saħħa ċaw ċaw. Darb'oħra nilqawk għandna imma llum ser ngħidu ċaw.